Il-lejla tajba, lilkom li qegħdin fl-udjenza u lilkom li qegħdin id-dar Xarabank jerġa' jirritorna wara illi waqafna għal 3 xhur. U mill-aħħar li tqajna x'ġara l-Labor baqa' fil-gvern, jien għamilt ħbieb mal-Amerikana. Ma tmurx ma' kull ministri, ma tmurx għand kull ministri. U n-nazzjonalisti baqgħu jitilfu n-nies. Sad il-ġimgħa stess jaħasra tilfu ieħor qed nirreferi għall-eks teżorier u dak il-video li ħareġ fuq dan il-weekend. Video illi rrid ngħid għamlu qabel ma kien teżorier tal-Partit Nazzjonalista u għamlu biex jgħin il-klijenti tiegħu biex ikun jistgħu jaraw aktar il-pornografija. Li ma nistax nifhemu għalfejn in-nazzjonalisti ħadu daqshekk bi kbira li kellu jirreżenja, ma nistax nifhem għalfejn daqshekk bi kbira dan. Blue Films kienet jara. Ma tgħidx kienet ir-Red Light District jew hekk pereżempju. Blue Films. U ħafna ma jaqblux li reżenja fil-fatt, ħafna ma jaqblux, laqas l-Amerikana ma taqbel, aħna staqsenija taqbel. Ma tmurx ma' kull ministri, ma tmurx għand kull ministri. Allura, issa n-nazzjonalisti jridu jsibu teżorier ieħor. Xi ħadd irid ikun illi qatt ma jara pornografija żgur. U li minn filgħodu sa filgħaxija jisma' Radio Marija. Ukoll dal-aħħar kien hemm dal-kappillan li allegatament bih ir-rikkezzi li kellu fil-knisja tiegħu. Fuq Facebook in-nies attajtuh. Tafu kemm ilkom tgħidu lill-knisja biex tbieħ ir-rikkezzi? Issa x'kien hemm wieħed għamilha. Titbgħu twaqfuh. Għamilha wieħed. U fi storja li m'għandha xejn x'taqsam wara snin ta' kontroversja dwar jekk il-gejs għandux ikollhom id-dritt illi jagħtu d-demm jew le, fl-aħħar il-Gvern Malti ħabbar illi fi żmien ftit xhur l-irġiel gejs Maltin se jkunu jistgħu jagħtu id-demm. Da xejn ta' basta jagħmlu sena bla sess. Li ma tagħmilx sens. Intom tafu b'xi raġel li lest joqgħod sena bla sess. Li jagħmilha din. U ejja, anke fl-ewwel programma tibdew ili jistrina, rajt appartijiet tafu l-xaħat joqgħod sena bla sess għax jien ma nafx. Apparti, li biex tagħmel sena ma tagħmilx sess, tkun bla demm. U dik laqas tagħmel sess għax allura jekk inti bla demm, x'tagħmel sena bla sess biex imbagħad tmur tagħti d-demm. Xarabank jibda dal-waqt magħna l-Ministru jinborġ, programm jaħraq illum jibda issa.